Mela, l-ura fil-program tagħna Hilda u George, il-posen, somma xkolħattek jafek il-lum George. Ħantikom żewġ whiteboards, għandkom biex timsħu koll, raħsibnilkom għal kollox. Tajja, għax għandaq xej running note. Għaliex ħan il-labu loba fl-imkien, sa dik tidu tattua idealment ma turruwix il-xurqena aktar ħdejja, George. Għaliex sen għamlu l-loba Post mem segreti, tal-kompatibilità. Ħana raw naqra kem taqblu, kem jaqblu George. Ma taf li the opposite setrek, tu? Vera, intom opposti ħafna. Somma, normali. Ma naqblu ħafna affarijiet. Naqblu ħafna affarijiet, imma moħrajn fejn ma naqblux imma nsibu kompromess. Nħobb insaqsi, għala kolħat kud deċizjoni nieħu anka musikalment, nħobb Tistaqsi lila. U hija ħaġa sabiħa li sa ċertu punt Hilda tfanta miegħek jiġifieri. Imma xi kultant tiġi di anka tażel di jew di. Anka pereżempju ġiex tracks l-istess, għamilt mix down. Tiġi dim l-aħjar. Allora tiddeċidi dejjem. U speċjalment jekk jiena ma nkunx qed nisma' u dieħlet nisma' għaxu ġeneralment ikun ilu ħin twil għaddej fuq ħaġa. Qed jistudja jew xi ħaġa. U jiena ma nkunx qed insegwi l-ħin kollu, għallanka budna tkun għadha friska. jiena nidħol dak il-ħin friska u ngħidlu le din aħjar, jew din nirridu nirranġaw ftit biex inti tara tieħu opinjoni oħra. Mela, l-ewwel mistoqsija hija min minnkom l-aktar li jħobb jidher. Iktbuha ma nartħu xejn xulxin hija. Nara, kemm qed tikteb żgħir? Qablu. Inti, George, bilna. Awtomatikament imma tiġi. Jiena nipprova, ma jitqodna xejn lura. Vera, minkejja li Hilda vera kantanta brava, toqgħod ftit lura, inti aktar in the limelight minna. Ħa ngħidlek jaffettwa wkoll anke meta kellna tfal żgħar. Għalhekk tibta żgħira. Meta kellna tfal żgħar, ma tistax takkumpanjah dejjem, ma tistax tmur dejjem. Għandek ċertu responsabilità. Plas li jiena kont inħoss li isma' bejn it-tnejn u sejjer ix-xogħol dad-dar, fl-istess qed nappoġġjah mod ieħor. Ekku, imma llum li t-tfal kibru tista' tkun aktar Illum iktar fix-xogħol. Mela, min ittanta lil min l-ewwel? Tħares li. Mhux proprjament it-tanta. Storja twila. Għala storja twila. Hilda. Lili, Lili. Għalfej George Hilda. Le, dik ta' qabel. Inti tantajtu Hilda. Jiena kont immur nisimgħu jisma' l-qudies tal-11, l-qudies tal-Karmnu l-Belt tad-9 ta' filgħodu. Kont nitla' minħasseb buċ tal-linja biex naraħ il-qudies u nerġa' ninżel lura. Kont fansja hekk bil-qudies. U mbagħad kif għamilt biex kellimtu l-ewwel darba? Battaqsi kemm mhux diħel jekk jiena mhux għażwieġ, għax peress li kien tara l-qudies ħalbet li sejja xi saċerdot xi ħaġa. Le, dik. Ma fiha xejn ta'. Mhux hekk. Jiġifieri daħlitlek mill-qudies. Mill-qudies. Ana vera għandhom għalfejn tirringrazzjaw il-bambin, ħafna sensi ġifieri, żwieġ twil u anke bdejna. Grazzi għall-qudies. Mela, min jgħid l-aktar? No one? George, xiejra lik, George Hilda. Ma tantx ta'. Mhux dażik. Mafti u jgħid l-iktar. Le, ma jiena nħobb ninkieħ. Alright. Ma mhux li dak, jiġifieri x-xogħol tagħna ma tistax toqgħod fimni. Iktar milli ħaġa iktar nikkomunikaw. Fil-fatt jekk hemm xi ħaġa li jisma' xi ħaġa kultant anke jiġri xi ħaġa tibda tgħid imma x'ġara eżatt. U titkellem mbagħad aħna communication hija waħda hija tajba ħafna. Mela, min jiddixxiplina l-itfal? Qed jaqblu Hilda tiddixxiplina. Min l-aktar li jaf isajjar? Hawnhekk għandna problema naħseb. It-tnejn issajru. Ma jsajjar l-iktar tajjeb. George l-iktar li jaf isajjar, x'inhu l-platt l-iktar li taf isajjar, George? Fenek. Fenek, vera jagħmlu tajjeb daqshekk. Tinduna jekk issaqsi tfal ġifieri. Fejn kun dak inkabbar il-writing, fejn kun daqsxejn noqgħod lura. Xettiku. Forsi n-nies ma jarawx. Ma jarawx. Mela, min iċċedi l-ewwel f'argument?
Naħseb għadjien. Kulħadd iġed l-ewwel. Għalek naqblu. Għalek taqblu. Mela, taħseb li tista'. Sa qbilna xi niktibna jien. Mela. Taħseb li tista' tkun ħabib biss ma xi ħadd tas-sess oppost. Iva jew le? Xi ġifieri? Speċi ta' tkun ħabib semmek, ma xi ħadd tas-sess oppost, ġifieri inti ma mara u Hilda ma raġel. Ara, ħbib ikollok, imma kif konna ngħidu fl-antik, il-ħbib sal-bib. Ġifieri. Eżattament, ġifieri ma. Ma jfissirx li m'għandniex ħbib. Aħna fix-xogħol tagħna tagħmel ħafna ħbieb u speċi ma fiha xejn, skont xi ħbieb u speċi. Għalhekk qed ngħidlek il-ħbib sal-ħbib. Sa ċertu punt, ġifieri. Sa ċertu punt, plus imbagħad xorta l-main priority dejjem. Issa din ikdbuha imma. Li mill-aktar persuna li tirrispetta fil-ħajja imma mhux xulxin. Ħajja jew mejta. Tista' tkun ħajja jew mejta. Propjament jien hemm tnejn. Nara minn huma. Il-ġenituri u t-tfal. Ta'kom it-tnejn ġifieri qed taqblu, missierek u missier George. Iva. Jiena meta It-tnejn huma mal-kunjat ukoll mur tajjeb ġifieri. Iva, jiena. Kif mal-kunjata? Tajjeb. Tajjeb, ejja. Din ngħid jien. Ma tmenninix. Għalhekk, ċedilek, għalhekk tmur tajjeb. Jiena ngħid il-verità, meta miet missieri, Mr. George, letteralment ġifieri għalija kien it-tieni missier. Kien diġà kellu rol importanti. Meta mitmissieri, Mr. George, letteralment ġifieri ħarbu. Mr. George, ħanselmulu minn hawn. Giuseppe ħanselmulu Giuseppe Kurmi minn hawn. Fatti is-song li se nagħmlu forsi m'għandniex ħin ngħidu sanduq ukoll hija miktuba minnu għax huwa għadu attiv fil-mużika. Minn Giuseppe? Minn Giuseppe għamel anka l-klimu kitbu sa mhux awtur fiha ċertu klim ħelu fuq violin u jisimha doq violin. U di ironikament ukoll ġiet fuq stazzjon tar-radio u ġiet l-iktar song popolari Maltija. Grazzi għall-preżentatur Tony Sherry wkoll. U waħda mill-favoriti ta' din is-song hija Lucy, il-mami ta' Paul Jordan Majna. Nselmu la minna u Lucy. U hemm ħafna jitolbu inna di skoprew stazzjon u ġiet l-iktar rekord kbir jiġifieri ta' kemm tindaq dis-song u kemm jitolbuha. Ħanamlu mistoqsija oħra. Mela, il-pusela ħjar xarru twili u qasir? Issa, qasir, no difference, ma millek kontentajt. Ħanamlu mistoqsija oħra. Mela, xjoġbok l-aktar mill-ieħor? Ġifieri Hilda minn George u George minn Hilda. Xjoġobni l-aktar. Joġobni kifinu. Kollu joġbok, George. Kifinu. Kifinu, u l-karattru joġbok inti. Tajjeb, taġa sabiħa li tkun kapaċi tara biex Hilda mara sabiħa u kol miżux ngħidu li. Ima, efimni. Kapaċi tara ġifieri li lin. Għalhekk qed ngħidlek kifinu. Ħafna sbieħ m'għandhomx karattru tajjeb. Mhux ovvja hija, ovvja. Mela, li mill-aktar libsa li tixraq lil Hilda? Sosew. Li mill-libsa favorita tiegħek meta tilbisha? Ma nafx. Tafx. Ħanamlu għadra. Ġieli nsejt il-birthday tar-raġel jew tal-mara jew l-anniversarju. Le. Le! L-anniversarju. Kbira di. L-anniversarju ma jistax jinsieħax fil-birthday tiegħu. Alright. U anke jekk ikun sa jinsa tant kemm ikun li nitfa' botti minn qabel, jiġifieri m'għandux ċans jinsa. Ma mhux ħaġa li tinsihom, fimni. Però bħala dati jiena jlek jinnaf ta' nies oħra anke tal-familja ta' jiena għandi ħabta ninsa u dak, speċi insaqsi. Mela, minna unuftiti ħan nisimaw lil-George doq violin u ġvera din il-kanta. U tkanta wkoll. U tkanta wkoll? Alright, tajjeb. Song li tqajmek tisfen, Ejja, jiena ma tiċċejta xawd nisfru ħafna ħna fuq il-programm. Mela, minna unuftiti ħor wara dawn il-momenti qosra nisimaw lil-George u lil-Hilda.